Nixtieq nirringrazzja l-Alla likom. Nafu li qed tistennew biħġarkom għax diġà tuli uħut minnkom. Anke jekk mhux qegħdin hawnhekk magħna River of Love qudiemi bil-qiegħda, imma naf li qegħdin bil-qiegħda lesti bil-karti u bin-noti biex tistennew din il-kelma ħajja, speċjalment meta tafu li jiena kellim diġà il-ħut minnkom u kellimtkom li ħanitkellem mhux biss fuq l-isem ta' Kristu li huwa fuq kull isem, imma il-kelma li poġġieli f'qalb il-mulej il-lejla hija l-arfien tal-imħabba talla hija dik li twassalna għall-indiema vera. Grazzi Ġesu. Ħafna drabi aħwa, intom tajduli li tħobbu tisimgħu l-istejjer tiegħi. Imma probabbilment mhumiex l-istejjer tiegħi. Għaliex l-isbaħ storja li llum se nirrakkontalkom hija storja li bil-grazzja talla l-mulejtin il-grazzja nirrakkonta, jisni qed nirrakkonta l-itfal iż-żgħar li tant iħobb il-mulej, hija storja li tinsab f'dan it-testament li l-mulej tagħna ħaj ħallilna. Hija storja li tibda mill-Ġenesi u tispiċċa bl-Apokalissi. U hija storja illi kollha kemm hi bħal pittura waħda mal-oħra, mal-oħra u mal-oħra. U min jaħseb li l-Antik Testament hija xi ħaġa antika u m'għandux taqsam mal-lum. Naħseb once li ħajisma' l-kelma llum se jirrealizza kif hi ħaġa waħda għax il-mulej se jibda jkellimna mill-bidu, jarraf lilu nnifsu lilna u lidu u jgħidilna f'liema pożizzjoni qegħdin bħalissa fid-dinja u x'irridu nagħmlu biex naraw wiċċu. Nirringrazzja l-ħanin Alla li l-weda tiegħu hija dejjem iva u amen u jiena smajt fl-ispirtu tiegħi il-mulej u kellimni u qalli u nemmnu għax huwa l-verità minħabba li inti. To God be all the glory. Indimt, għax kulħadd għandu bżonn jindem. U poġġejt lili f'kollox. Int tara wiċċi. Din il-weda tal-mulej li talili qed itikom lilkom. Illum wara li nagħmlu ġest ta' indiema mill-qalb wara li nisimgħu x'għandu xejdilna llum il-mulej. L-istorja nixtieq impoġġi bil-qiegħda u ngħidilkom ejjew ħdejja qdu madwar ħad tisimgħuha. L-istorja tibdek. Il-mulej il-ħallieq xtaq jikkrea l-bniedem ġbija tiegħu. U kif tafu intom ħalaq il-Adam u ħalaq ukoll Eva. Tom l-istruzzjonijiet fil-ġnien tal-Eden għax il-ħsieb ta' moħħ Alla l-missier kien li wliedu ma jbatux. Li wliedu jkunu kuntenti f'dan il-ġnien miegħu ifaħruh u japprezzawh tal-li ħalaqhom. Sfortunatament mill-ewwel nindunaw li dawn iż-żewġ min-nies li ħalaq il-mulej minflok żammew bl-ubbidjenza ta' dak li qallhom. Meta qallhom tistgħu tieklu minn kull siġra imma minn waħda ma tiklux. X'għamlu? Propju bħalmu l-istin tal-bniedem l-aħwa ħafna minnkom bħali għandkom it-tfal. U tafu li meta t-tfal tgħidilhom tmissux dak imissulek. L-mulej mill-ewwel il-bniedem li ħalaqu stess u rieħ in-natura tiegħu. Għax qatt li kien maħluq minn Alla, l-istin tiegħu huwa li ma jobdiex. U meta l-mulej induna li simple instruction waħda tom titlux minn dik is-siġra għax qarraq is-serb. X'in induna li kienu għarwinin u kellu bil-forsi krea ftit ġilt biex ilibishom għax li tkun għarwin quddiem il-mulejja xi ħaġa ta' mistija kbira. B'dispjaċir f'qalbu kellu jkeċċihom il-barra minn dan il-ġnien li hu ħalaq u krea lihom.
keċċjom il-barra, għax dimbu, kellhom konsegwenzi kbar. Għax kellhom jaħdmu biex ikollhom lejxin tagħhom. Il-mara kellha dbati biex ikollha l-uliet li da kollu ma kienx f'moħħ il-mulej. U meta beda jkollha l-uliet, naraw il-Kajin li kien it-tifel ta' Adam u Eva li bir-rabja u lejra qatel lilhu stess. Immaġina intom għandkom it-tfal. Tweldu l-daw it-tfal li tajġ kemm tħobbuhom bħal ġenitur. U tara fis-sem Ġesu Kristu ma jkun qatt li tifel wieħed qatel lil ieħor. Għadna nibdew da l-istorja. X'inbeda jara dadmija kollha l-mulej? Mhux biss iddispjaċih, imma qatt jistenna ħajara x'ħajjiġri. U beda jiskopri li iktar kemm jgħaddi żmien, il-bniedem mhux qed jimprovja u qed isir aħjar, isimgħu l-istorja ta' dal-ktieb. Imma tigrava, qed isir għar, qed isir iktar diżobbedjenti u dak kollu li l-mulej qallhom biex jagħmlu, bdew jagħmlu bil-kontra. Ejra, qtil, rabja, ħażen, kull forma ta' ħażen. Immaġina int bħala ġenitur meta tara l-uliedek ikollok ħafna forsi familja kbira, 12, bħalma kellna n-nanna tiegħi. Wieħed jagħmel hekk, l-ieħor jagħmel hekk, ħadd ma jżomm instruction, ħadd ma jobdik. Ejja naraw qalb il-mulej illum u nħossuha bħala ġenitur. Ħajduli kif tħossukom. U ma felaħx iżjed. Xirrada kollu qal xi ħaġa rid nagħmel. Naħseb kienet l-ewwel darba li qal ma kienx mument li krejajt il-bniedem. U din l-istorja kollha li ħanajdilkom, jiena ħanaqralkom l-istritturi. Ma noqgħodx biss ngħid l-istorja, imma lissa ddeċidejt illi ngħid l-istorja biex tifhmuha, biex ma noqgħodx nieqaf l-iskritturi, imma mbagħad l-iskritturi kollha ħatarawhom biex intom ma toqgħodux fuq li qed ngħid jiena, imma toqgħodu fuq il-kelma t'Alla. Meta l-mulej qal ma niflahomx iżjed, beda jittawal fid-dinja ħajara kemm xi ħadd mill-uliet li forsi jobdef waħda. Mamma mija waħda minn eluf. Għax kien ikollhom ħafna tfal, iżjed millum, u kienu jgħixu ħafna, iżjed millum. Allura l-ħażen ara kemm kien idum. Jekk bniedem għex 200 sena, iktar milli xi ħadd ta' 70 sena bħal miż-żmien tal-lum. U sab in-Noè. Kif tafu intom qallu biex jibni rarka, bil-mod il-mod. Għax qal se nagħmel ħerba minn did-dinja li nikkrejajt, għax ma niflahomx. Se narraqhom kollha. Intu ħtort meta ħafna drabi jgħiduli, imma l-mulej da kif kien kattif joqtol u jagħmel da x'mulej kien. Intu ħtort li jkun irid jibda mill-bidu u jgħid irrid narġa' nibda daqs li kieku qatt ma krejajt xejn u l-ħadd u nżomm biss miegħi il-dawk li jafu jobduni. Sab biss lil Noè, il-mara tiegħu u l-familja tiegħu ħadd iżjed. Kif tafu l-istorja m'għandix għalfejn nidħol fid-dettall, bena l-arka daħqu bih għax kull min veru jobdi lil-Alla jitqu bih. Għalma jitqu bina, l-istorja da dejjem tirrepeti ruħha l-ħin kollu ma nbidlet xejn. U wara li saret l-arqa u ħerba mill-nies kollha ta' dak iż-żmien u ħalla biss in-Noè il-familja tiegħu, bdejna. Il-mulej qal ħanerġa' nibda mill-ġdid ma' dan il-poplu żgħir kemm hu żgħir, sa narawha l-iskrittura mhux għax kien kbir. Żgħir kemm hu żgħir anke familja waħda, ħanerġa' nibda mill-ġdid il-poplu tiegħi. Il-poplu ta' Iżrael. U beda. X'raġa ġralu? Immaġinaw, missier, raġa beda.
Joħroġ bniedem. Din hija l-istorja l-Bibja jekk ħadd qatt maqra jew illum hija l-ewwel darba. Qed ngħaddikom l-istorja biċċa biċċa. Mulej Ġesu għejni biex niftakara kollha. Joħroġ bniedem li minn għalhekk kien xi buli raġa. U kien jismu ma tantx forsi smajna bih ħafna ma tal-biża. Jismu Nimrod. Dan il-persuna fajna jalla l-iskrittura turina li he was a hunter in front of God. U meta inti tisma' din il-kelma, kien kaċċatur fajnejn il-mulej, qed nikkwota minn Ġenesi 10 vers 9, inti tajt Isa. Kaċċatur, mhux xi ħaġa tajba? Imma tafu għal xiex kien kaċċatur l-aħwa. Ifittex dawk kollha li ma jobduħx biex joqtolhom. Għax ritu kun Alla. Dan raġel huwa speċi tal-Antikrist tal-Antik Testament. U iddeċieda wara li fl-aħħar beta mill-ġdid il-mulej kellu jsib il-dan. Kif l-erq tal-bniedem dejjem ħażin? Iddeċieda li kif tafu intom isir Alla da minn għalih. Jibni torri twil itwal mis-sema u beda joħloq u vera Babel u ħoloq il-Babilonja. Ħoloq l-Assirja ħalli min jgħid li ma jien ma nifhmux l-Testament l-Antik, qed ngħidilkom l-istorja sempliċi li l-mulej poġġi li f'qalbi int li tajt tistejjer. Mura jgħidilhom l-istorja tiegħi ħajifhmuha sewwa. U dan Nimrod ħalaq l-Assirja, ħalaq il-Babilonja, ħalaq fil-Babilonja l-ewwel assisin tal-idolatrija, ħalaq kull forma ta' qima lill-Alla tfoloz, ħalaq konfużjoni kbira ma' kulħadd, ħalaq ukoll Nineva. Li Nineva kienet dik il-belt u l-art li tafuha l-istorja ta' Ġona meta l-mulej kien qallu mura jidhom jindmu għax deep down fil-qalb tal-mulej dejjem ikollu ħniena anke meta jara l-Babilonja. Imma dil-Babilonja li ħaraq Nimrod u l-Assirja spiċċaw dal-grupp ta' nies l-għadu tal-missiralla li ħaraqhom. Fil-fatt, lil dawk il-ftit nies li kienu jħobbuh li l-mulej sejħilhom l-Iżrael, għafżom, u ħanaraw f'ħafna skritturi, imma ħalluni għalissa nkompli bil-mod il-mod, ħatifmuha, li jekk il-poplu li tant iħobb, u ħanaraw għaliex iħobbu l-poplu, għalhekk għattilkom għandha x'taqsam mal-isem ta' Kristu, għax il-mulej bismu ikun jista' jagħmel il-patt, għax wans li qal kelma jżomma. Għallhom li jien se nibqa' nipproteġikom dejjem intom il-poplu tiegħi. Għal dejjem ta' dejjem fuq ismi għallhom l-Aziz. Bil-patt tiegħi magħkom. U kull min joħodha kontra tagħkom l-Iżrael ħanaraw aħna x'aħna llum. Aħna Iżrael. Estensjoni ta' Iżrael aħna l-aħwa. Għax għalkemm maħniex Lut, il-mulej irrefera fil-kelma tiegħu fl-istorja tal-Bibja, il-Lut u daw kollha li jobdu l-ismi għandhom garanzija ta' protezzjoni kbira jekk huma jiġu lura għandi u jindmu għax kulħadd jiżbalja u kulħadd jidneb. Ħlifalla. Din il-weda li għamillhom kienet kondizzjoni għaliex qallhom jekk intom o Iżrael, poplu qaddis tiegħi, m'intomx se tobduni, anke jekk jien inħobbkom,
il-mulej tani revelazzjoni għatlu ejni ħanifmek mulej, minix għallejn ħanifmek. Dejjem beda jagħtini il-paraguni fuq ulidi. Binti ifhem. Bħalma inti qed tgħid il-ulidek, anka jekk intom ma tobdunix, jien xorta nħobkom, għax jien il-mamma tagħkom. Jien fmu għandi d-dmir ta' responsabilità ma'kom, għax jien omkom, ħadd ma jħobkom bħali u bħal missierkom. Jekk veru inkunu responsabli għaliex, għax tħallna f'patt ta' żwieġ jien u l-missier tal-ulied. U kenna l-ġurament qudiem Alla li dak il-patt jibqa' dejjem jiġri x'jiġri. Ifmu. U permezz ta' dak il-patt lej xulxin, aħna nistgħu nestendu dik l-imħabba tal-Alla għax mingħajr patt m'għandekx imħabba, mhux l-imħabba tal-bniedem, lej l-ulied. U anke jekk l-ulied ma jobduniex għax iridu jesperimentaw hemm, iridu jdefsu subajhom fejn hemm dak li qedtilhom tmissux. Dik kien rajt wieħed minnhom u l-uliedi, ejwa mal-forn malt li. Għalli għax kont qed nipprova għalli innixxef biċċa. Għatlu wieħed bis-serjetà nixxef biċċa sejjerek man-nar tal-forn. Lord Jesus. Ma werżaqx waħda x'il-mulej kien ħanin. U vera ħanin, dik l-expression minn hemm ġiet. Għax ikollu aptit, jwerżaq. Meta l-mulej jara li l-poplu tiegħu jagħmel stupitaġni, però minħabba fismu u minħabba li l-weda li hu ta' li l-poplu Iżraelit u daw kollha li jobduh isna adopted Jews. Għallhom li jien nibqa' hemm għalikom anke jekk ma tobdunix, nibqa' hemmhekk nipproteġikom no matter what. U l-aħwa ħaniġri ftit. U lejtini il-ħin biex nispjega, ħaniġri ftit. Ftit ilu semmejtilkom il-patt ta' żwieġ. Ifmu x'inhu iż-żwieġ Kristjan. Il-mulej qablu mal-patt tiegħu, mal-poplu tiegħu. Il-mulej qatt kien diżleali fil-kliem tiegħu, jekk tafu l-kelma tafu li dejjem jgħid l-istess ħaġa. Li jekk in-nies tiegħi jiġu lura għandi, jiena inħaddarhom bħal siġar ta' ċipress, mhux inħaddarhom fi ħdura inħaddarhom bħal dak il-flok niġu ħodor sewwa l-kulur aħdar sabiħ li hu l-favorit tal-pastor li hija ħajja għal darb'oħra. Kolla ħanarawhom l-istrutturi, tinkwetawx. Okay? Narġa' niġi għal patt tal-hekk għattilkom ħaniġri. U ħansemmi, mhux wara xulxin di, għax wara Noè u Nimrod li ġab l-Assirja l-konfużjoni u l-mulej għamillhom konfużjoni waħda sew għax ħawwadhom fil-lingwi kif tafu intom u marru ma' kullum kien, imma dawk spiċċaw l-għadu tal-poplu Alla. Allura, il-mulej għallhom lill-poplu tiegħu, lill-Iżrael u l-extension, li jekk intom se tiżbaljaw m'intomx ħatabduni, il-konsegwenza li ħajkolkom ħatkun fuqkom, mhux ġibtilkom jien, intom iġġibuha fuqkom infuskom, għalhekk nies profeti bħal Muwa Hosea li huwa wieħed mill-profeti favoriti tiegħi ġrejt naqra se nerġa' mmur lura. Okay? Beda jgħidilhom lill-Iżrael, indmu Efrahim, għaliex intom unfaithful, mintom xa tkunu l-fidili li Alla l-missier li ħalaqkom, u jekk ħatibqgħu sejrin hekk, l-Assirja u l-Babilonja se tiġi tiddominakom. U daħu bih. Bħal meta, grazzi mulej tal-paragun li tajt nexina bniedma rrid nifhem bil-metafora. U tifmu intom bħali. L-tfal tiegħi ngħidilhom, hekk beda jgħallimni l-mulej biex nallem lilkom l-Antik Testament, amazing. L-tfal ngħidilhom, jien min issentikom b'punishment, imma jekk tarġgħu taqsmu Alla ħares qatt, mingħajr ma tħarsu, tista' tiġi karozza.
U ma nkomplix għax qasiret niddikjara. Mela l-mulej Alla li huwa l-missir twajjeb, għafżom li l-poplu tiegħu lill-Iżrael u daw kollha li jobduh li mhumiex minn Iżrael. Għodu attenti għax jien inħobbkom. Imma jekk intom ma tobdunix, li intom tobdu, mhux biss ikun għalija tajjeb, imma jaqbel għalikom. Għax jekk ma tobdux ħajjiġi l-għadu. U ħajġibkom skjavi. Mhux tab xejn ħanaqbes ftit ir-Abram, Alla volja ħammur għalih, għax Abram imisni wara Noe. Ħanaqbes ftit għal Mosè warajh. Mhux tab xejn lil Mosè li raqalbu l-mulej ta' fuq l-istorja ta' Noe, ta' Mosè, għallu mur l-Eġittu għand il-Farawni biex tajdilhom biex joħorġu l-poplu tiegħi mill-iskjavitu, daw kienu qegħdin diġà fi skjavitu taħt il-Farawni, għax ma kienux f'obbedjenza, għax kieku ma kienux jiġu f'ħabsu f'skjavitu. Imma fil-ħnina tiegħu ħala daqsxejn ma bdunix raġaw. Huma stess qabdu skjavi, x'għamlu għalihom infushom. Ibżax, ħanħenna l-jum. Ħanibat il-xaħat. Propju bat il-Mosè li kien kif tafu intom adottat minant il-mara ta' Fawn, ġifieri da kellu għal xiex jiddan u kellu rikkezzi u kollox. Imma qalbu kienet għal-mulej, għax dib dawn huwa kien minn Iżrael u familtu kienet Iżraelita, ma mhux għax kien Iżraelit biss, ġu, għax kellu qalb għal Alla. Neza kollox, kif irridu nagħmlu aħna l-aħwa. Ninżew kollox mhux letteralment il-ħwejjeġ biex ma nwerrux nies u nagħmlu bħal daw tal-Pride jimxu bil-wifqa kollha arwinin accept yourself as you are u biċċet minnhom koroħ pesti ġisimhom tal-biża. Il-Babilonja tal-lum l-istess storja dejjem tirrepeti ruħha. U l-mulej wedna li l-poplu tiegħu anka l-lum huwa protett diment li ma mmorrux mal-Assirja. Qed tifhmu għall-lum kif il-Bibja naqduha l-Antik Testament ġie mal-Ġdid Testament u ġej mal-lum. U nerġa' mmur lura l-Mosè, u nerġa' mmur lura l-Ġoxwe li kien jgħinu dak bil-kuraġġ kollu Alla volja l-bidu kien se jibża għax aħna bnedmin ta' għax kien ilaqlaq. U qallu li ħatibat. Marant il-Farun, issa ifmu din. U ħanikwatalkom ukoll di biex ma taħsbux li qed ngħid biss kliemi, ifmu di għax anke għalija ġiet revelation, u se tiġi revelation għalija tiġi għalikom. Lill-Iżrael tant iħobba il-mulej li fil-kelma li ħanarawha jiddiskrivija bħala ibni il-kbir. Minnu ġenitur tħobbuh illi binkom il-kbir. Wow! Tal-patt. Jiena tiegħi żgur tal-patt kien għax miraklu ġi. Grazzi mulej. Jiddiskrivi l-Iżrael u kull min iħobb il-mulej l-imħabba tal-missier daqs il-missier li jibnu l-kbir. U għallom, min joħoda kontrikom, jien noqtollu l-ibnu l-kbir. U għalek meta Mosè marant il-Farun qasna f'kemm il-darba u daba rasu jibsa għallu le, għax il-Farun huwa l-Eġittu l-għadu ta' Iżrael. Meta l-Farun għallu m'għandekx ċans li neħlisom lill-iskjavi, għallu l-mulet jgħidlek, eħlisom għax dawk tijaj, le għallu, x'konsegwenza kellu fuqu. Għatillu l-mulej l-ibnu l-kbir, l-Farun. Profetika kienet dik, għalix ibnu l-kbir. Tal-li ju maħallix l-libenalla l-kbir jitlaq il-bot mill-iskjavitu, kisser lilu, l-libnu u r-razztu kolla għax raġarraqom. Tifmu l-istoria. ħanarġa mur naqra qabel ta' ħudu paċenzja, suppos kelli nimxi pas. Qabel Mosè. Unsibu wieħed. Tinnota li dejjem ikun hemm xi wieħed, mhux ħafna ta' kollha l-poplu talla kollu ma waħdiet.
U ħanarawhom għaliex waħdit. Għallhom mhux għax intom kbar fin-numru ta' jien qed inħobbkom għax intom żgħar imma qed inħobbkom minħabba ismi, qed inħobbkom minħabba l-weda tiegħi li ħanaqrawhom. Insibu lil Abram. U Abram kien tal-għaġeb. Għax għal-kem bħal ħaddieħor kien midneb ta' fuq l-istorja ta' Abram u marma seftura u kellu tifel u raqsa x'mamilx. Kulħadd jidneb. Imma x'qalb kellu għal-mulej. Tantu hekk li meta l-mulej wara li taħilli żaq għall-umur biex toqtlu sagrifiċċju għalih kien sejjer da. Ah God, kif nista' nieħu l-ibni għas-sagrifiċċju wara li tawli? Jew tawhom li bil-grazzja, imma mela da. Xirra kemm iħobbu mela mill-qabda kien hemm wieħed jismu Abram li kellu revelazzjoni ta' kemm iħobbu l-mulej. Għalhekk għattilkom revelazzjoni ta' kemm iħobbna l-mulej twassalna l-indima veru, għaxu kif nibdew nobodu d-dnub tagħna, għaxu kif nibdew naraw x'konsegwenzi aħna nġibu fuqna nfusna meta nidimbu mhux Alla jtihunna u nieqfu nsaqsu fejn kien Alla meta jinġra li hekk? Fejn, skużi, x'għamilt int? Alla dejjem iwedek il-protezzjoni tiegħu jekk inti tafu. Jista' jkun li inti żvijajt waħda sew b'tali mod li Alla ma seta' jagħmel xi għax irbatlu jdeh. U nerġgħu immorru għall Abram. Xirra l-mulejx qalpandu għalih li kien se jieħu lill-ibnu għas-sagrifiċċju. U ħares lej il-Babilonja għax Abram kien għadu jgħix fi żmien tal-Babilonja. F'dak iż-żmien tal-konfużjoni, perverżjoni, ħmieċ u sessu minn kollox, wieħed mill-qabda. Xirra hekk il-mulej qal daħi ma nistax inħallihom. Għax jien Alla ġust. Se narġa' neqridhom kollha. Sewwa jagħmel. Ġust Alla, u min jiġi jgħidli kif Alla huwa twajjeb ara kemm qatel. Ġust għax ma felahomx iżjed. X'inqal ħaneqridhom kollha. Ftakar f'Abram u familtu u Lot, in-neputi tiegħu. Ej, dawk iħobbuni. Mhux sewwa li nneqret il dawk magħhom. Thank you, Lord. Għax meta darba smajt il-wieħed profeta tal-Alla jgħid ilu, u I'm sure li smajtu bħali. Mart, jisimha Malta. Sewwa li tant fija ħażen u tant qed jattiraw l-perverżjoni u l-ħmieġ tal-Babilonja. Li dal-profeta tal-Alla li huwa mill-Indja qal il-mulej qallu jrid jobżoq minn ħalqu Malta, Babilonja. Aħna se nkunu bħal Abram, se nkunu bħal Lot, se nkunu bħal Mosè, se nkunu bħal Noè. Jon kella se niġu traxxinati mal-Babilonja ta' Malta u nkunu bħal Nimrod għax nollu rasna u naħsbu li aħna prideful u aħna xi ħaġa u niċċelebrawha sewwa u mmorru mal-irmexk għax permezz tek aħna nolew fis-soċjetà. Għax jekk aħna ma mmorrux magħhom u nifhmuha bħalhom, allura jibdew isawtuna u jibdew joqtluna. Ma nkunux boluħ l-aħwa. Tibżam il-mewt. M'hemmx ħajja mingħajr il-mulej Ġesu. Lil-mulej batunna fil-ħniena tiegħu mir-razza tal-Iżraeliti, mill-razza tal-poplu tiegħu, għaxra li ma kien hemmx wieħed tajjeb u qal kull min jemmen fih bid-dem tibni jiġi mifdi jekk dan jindem. Qed tifhmu l-istorja. Narġa' mmur naqra l-Ħosea kemm inħobbu. Alla voli qatt ma ntqajt miegħu. Imma nammirah. Għax dan għamel biċċa xogħol li ħadd ieħor qatt ma għamilha fl-istorja tal-Bibja. Meta żewweġ dan, ma żewweġ lil mirritu kif jagħmlu n-nies tad-dinja. Ma min għandi grazzja,
Anka jekk mhux talla, imma żewweġ mara li kienet unfaithful waħda sew. Jisimha Gomer. U l-mulej qallu, iżżewweġ il-dik, il-prostituta tal-pajjiż. Jien dik, raġel talla ħasra, qed jafdar lill-Iżraeliti biex ma jidhimux u biex ma jkunux unfaithful, il-dik trid niżżewweġ. Iva qallu l-mulej tħobbni. Jisimgħu dik, u jifhmu dik kemm sabiħa ġiet revelazzjoni għalija. Il-mulej rridu jiżżewweġ lil min ridu u mhux min rid Ħosea. Qallu biex dak iż-żwieġ tiegħi jirrappreżenta l-patt u ż-żwieġ tiegħi mal-arusa tiegħi. Għax l-arusa tiegħi u l-poplu tiegħi mhuwiex leali lejja. U tagħmilek x'tagħmilek kif mudijek kif ngħidilkom dawn iż-żwieġijiet li qed isiru qogħdu attenti l-aħwa, tiżżewġux il-min taħsbu li hu tajjeb għalikom. Nibki qiegħda meta nara n-nies koppji ninżewġuhom u mbagħad jisparixxew ma tarhomx iżjed fil-Knisja. Ix-xitan ġibilkom raġel li jkun kif meħna likom huwa ideali u mbagħad joħodkom miegħu ix-xitan għax tibqgħu ma tiġux il-Knisja u ma sservux l-Alla għax tibdew moħħkom biss fil-familja u fl-uliet u fl-istress tad-dinja bħal ħajja. Emnuni ngħidilkom, nibki qiegħda x'inet nara l dawn l-aħwa kollha li żewwiġna fejnhom. Inċempillhom fejn raskom. Ikolli ħolm profetiku mingħand il-mulej fuq ċikka u fuq Peppu, murajdilhom narahom arwinejn. Isma' inti kif ma ġejtx? Isma' inti m'intix qed taqra l-kelma. Isma' inti m'intix qed issegwi l-mulej. Laqas sempliċiment tiġi l-Knisja m'għandek ċans, għax għandi ħafna x'nagħmel, għandek raġun Pastor, iwa ta' isma' ma jekk tiġi għandna jgħiduli. You're welcome ta' tiġi għandna d-dar. Welcome ta' biex kun taf li aħna m'għandna xejn kontra tagħkom ta' aħna għadna ħobbukom ta'. Mela ma niġix id-dar, imma x'in niġi d-dar l-Ispirtu Talla fejnu, arwinejn narakom. U l-mulej fil-ħnina tiegħu jagħti ħolm profetiku lin-nies tiegħu biex jarġa' jtihom naqra ċans. Waħda wara l-oħra wara l-oħra. Gomer wasanna u Ħosea rġajt. Obda mamma mija. Għalhekk joġobni Ħosea. Iżżewweġ mara li kienet waħda mill-arnis tal-pajjiż tiġri mal-irġiel. Anka l-mart kont nibża minna. Obda. Għax inti meta vera tħobb il-mulej tittobdi blindly mingħajr ma toqgħod issaqsih għal xiex u għal biex. Hekk irid il-mulej mela sinjal li huwa l-ġid tiegħi. Jiena meta tfal ngħidlhom biex jagħmlu xi ħaġa, għalfejn mami, għal xiex. Dil-ġimgħa kont strejt ma' ibni wieħed minnhom ma tluwax qed ngħidlek jien ommok. Issaqsini xi żjed għal xiex, għal ġid tiegħek. Qed tifhmuh lil Alla. Però dawk li jobdu x'qawwa għandhom xi protezzjoni għandhom mingħand Alla, x'qawwa fuq ix-xitan li wladu. Mhux biss l-għadu naturali l-bniedem Babilonja, imma l-qawwa sopranaturali għandna l-qawwa. Jekk trid il-qawwa veru tmurx mal-irmixk għax miqawwa xejn twaslek għall-mewt. U dan Ħosea kien imur bħala raġel Talla, miżżewweġ il Gomer u beda jkollu tfal minn għandha. U jgħidilhom Iżrael, indmu. Għax jekk ma tindmux, l-Assirja ħataħkimkom. Daħqu bih. Indmu kien jgħidilhom. Għax qed tkunu mintomx leali unfaithful il-kelma lejn Alla. Taf x'kienu jirriġbuh? L-unika persuna li hija unfaithful
Hosea, hija martek. Għajd li kif kien iħossu. Għalhekk aħna ma nistgħux niżżewġu l-mir irridu aħna għax joġobna fid-dera, għax dak huwa kif nixtiequ aħna, għax jekk ma jkunx Alla insieħ jekk tħobb il-mulej, imma jekk ikun bniedem li l-mulej jgħidlek tiżżewġu bħal m'għamel Hosea, he is proving something. Għaliex wara li żewweġa u di bdaqet tiġri mal-irġiel u telqitu immaġina x'ħaż dan. Iżżewweġ mara li mhix Alla u qed tagħmel propju dak li qed jafża lil poplu Alla biex ma jagħmilx kisra. What a shame. Mhix li ma shame irridu ngħaddu aħna il-poplu Alla. Għax qed nobdu l-Alla, jitqu bina, jitfawna l-ħabs, jikdbu fuqna. Il-mulej jgħidlek jekk tħobbni, lest li tagħmel bħali. Ma kont xejn jien il-mulej Ġesu jgħid meta kont fuq is-salib arwien għalik. Lest li tagħmel l-istess, jew inkella qed tiżżewweġ ħanerġa' niġi għażwieġ lil min trid int b'konsegwenza diżastru naturali fuq ruħek. Ta' Hosea ġbitni l-aktar l-istorja meta l-mulej kien jaf li din il-mara li qed jiġġalu jiżżewweġ qatt ma seta' tkun leali le, qatt ma seta' tittieħed desires of his heart. Ifhmu din. Yet still qalu jiżżewweġha. He wanted to prove a point through Hosea miskin. Għax min jaf l-istorja jaf li meta di telqitu u meta di marritlu mal-irġiel kollha u meta di bis konsegwenza tagħha spiċċat skjava fil-pajjiż u ħadd ma rieda għax kienu jafu li kienet irmixk tal-ħajja x'inagħmluha l-auction bħala skjava biex jixtruha ħadd ma rieda. Ħadd. Laqqas għal daqsxejn barli. Tajt il-kelma, anka meta kienet għadha żagħżugħa u żgħira u seta' kollha tfal ħadd ma rieda. Min taħseb li ġabara? Min taħseb li xtra l-ftit muniti tal-fidda li għal dak iż-żmien mhux ftit, skużawni, għal ħafna muniti tal-fidda li għal dak iż-żmien kienu ħafna. Li huwa paragun mal-muniti li xtraw lil Kristu biex jitraduh. Min kien? Hosea. Raġa ġabara mill-iskjavitu, bħal mal-mulej ġabar mill-iskjavitu lill-Iżraeliti meta ddistruġġa lill-Eġittu u tom l-art imweda, s-saħallija li raġaw dimbu, il-mulej għalina naf li l-poplu tijaj għatmu leali, imma jien xorta niproteġat l-mulej jena dit it-famili. Għax jien ma nistax nifhem. Kif? Il-ladu tal-Izraeliti għax huwa ħażin u da ladu. Imma l-Izrael il-poplu li l-kelma Alla tajtu għal mimmi tajnejja. ċajta ta'. Inti meta kunem xi buli illi irid iweġġa il-xaħat, normalment fajnejħi tijielu. Għax jaf fil-pupilla tal-għajnejn, għax jaf li huwa l-iktar post delikat. Meta aħna naħduha kontra Alla, inkunu qegħdin intuwielu mhux lill-bniedem lill-Alla fil-pupilla tal-għajnejh. Qed tifhmux qed ngħidilkom li hija r-revelazzjoni tal-imħabba tal-Alla li twaslek għall-indiema għax tant tibda tarak inti jaq. Tant tibda tarak li dnub tiegħek u ikraħ. Ħdejna Alla qaddisu perfett. Li inti stess tistħi minnek innifsek. U tmur għand Alla craving for him. Arkub tek u bitnejt kif tajt il-kelma li l-mulej ma jirrifjuta l-ħat li jiġi għandu bitnejt. Aħfir li mulej, jien maħmuġa mulej.
Palma kienet l-adultera l-iktar waħda viċin tiegħu għax ħafirla ħafna. Lil dawk il-mulej jaħfer, dawk l-uniċi li huma li biżejjed li jirrealizzaw li mingħajr Kristu huma ħattu xejn u li jirrealizzaw li huma ħmiġ tal-art bid-diżobbedjenza tagħhom. Qed tifhmuni? Kif jista' jkun illi fil-Knisja talla, Knisja ta' Kristu, għadna niddiljaw mal-istess ħmiġ mal-istess dnubiet, ġbajt, imma ma niġbaqat fisem Ġesu Kristu, ġbajt bħala fin-natural, bħalma jiġbal mulej ma jibqa' ħanin u jistenna, għax ir-raġuni li għadu ma ġiex. Hija li jaf li l-arusa tiegħu għadha mhijiex lesta u fil-ħnina tiegħu qed iġebbet għax kieku Dominus Vobiscus u ħafna minn dawk li jgħidulu mulej xajjajna f'did-dinja. Ħafna minnhom il-mulej qed jgħidlek mhux qed niġi ħabba fejk. Ħalli forsi tagħmel indima ġenwina tal-qalb. Tindem is-surum li ma tibqax prideful li jaħseb in xi ħaġa u tpaċpaċ fuq in-nies. Fil-ħniena tiegħu l-imħabba tiegħu. Bħalma nagħtu ċ-ċans il uliedna. Li kien kont qiegħda l-qorti u rajt missier tħassartu. Ibnu kien kriminal. U qed jaqbes għalih mal-avukat u jgħidu mhux tifel ħażin mhux tifel ħażin, żbalja u miskin sur avukat għamel xi ħaġa dak ibni. Smajtu. Bniedem aħseb wara Alla. Għamel ħafna Alla lejna, eret lil-għadu diversi drabi. U kompla jkun lejali lejna u jistennina biex nkunu lesti. Jistennina biex nkunu lesti. Dallejh l-omt illi xi ħadd qed jagħmel li xari bi fjura bajda sabiħa, qed ilestini għat-tieġ. Imma ħafna nies ma riduhx it-tieġ, ħafna nies ma kinux lesti għat-tieġ. Ftit żmien ilu, ftit jiem ilu, noħlom illi xi ħadd mill-aħwa li huwa grazzi mulej Alla l-mulej żommi deħ fuq huwa soldat ta' Kristu f'dil-Knisja. Fil-ħolma stess qed jgħidli, Pastor, imma kif tifhem għall-fatt li hawn nies li qed jidhru soldati u mbagħad daqqa waħda narhom marwinin? Kif tfissirha qalli? Għax il-bniedem iħalli dnob jelbu. U ħadd li huwa mniġġes u huwa midneb jekk ma jindemx ma jista' jara wiċċ Alla. U ċerta nies affaċċjajthom jiena fil-ħnina tal-Alla biex jindmu. And they were very open, grazzi mulej, għal-ħolmu dak li jurini. Grazzi mulej. Ġabarom. Il-ftit. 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 Ħabba l-ħin se nibda ftit kwotazzjonijiet, imma se niġi għallum. Għaliex nixtieq inkellimkom fuq l-Apokalissi issa. Tafu l-istorja ta' Ġesu meta ġie kollox, l-atti tal-apposti dak tafuhom l-aktar. L-Apokalissi kif huwa linked dak li għaddejjin minnu llum ma dak l-istorja kollha li qed ngħidilkom fl-Antik Testament. Li għadna għaddejjin bl-istess storja. Mela, ħanaqralkom ftit kwotazzjonijiet minn dak li fissirtilkom sissa. Ftit ħin, mulej għajni. Ħammorru fil-Ġenesi, mhux mill-Ġenesi bdejtilkom 6-5, nipprova m'għandhomx ħafna. U l-mulejna, min irid jikteb noti jikteb, li l-ħażen tal-bniedem kien kiber ħafna fuq l-art. Għattilkom din, ħankompli. Prova m'għandhomx ħafna. Ġenesi 10-10, l-istorja ta' Nimrod u l-bidu tas-saltna tiegħu kien Babel. Kif għattilkom, vera spjegajtilkom, għax għat jekk jiena min issa nispjegalkom l-istorja, x'in niġi biex naqralkom l-istritturi ma tifhmu xejn. Għax hawn ħafna jgħidu li ma jien ma nifhmux l-Antik Testament imma ma tafx l-istorja u ma tafx l-Alla. U l-bidu tas-saltna tiegħu kien Babel, ta' Nimrod, il-ħażin, id-dittatur. Erek, Akkadi, kalni fl-art ta' Sinar, minn din l-art mar l-Assirja u bena Ninwe,
Rehobot, Lajr u l-Kalaħ daw li bena. U r-Rezen bejn Ninwa u Kalaħ u din kienet il-belt il-kbira tajjeb issa. Ġenesi 10 disa jgħidilna kif spjegajtilkom li dan kien kaċċatur fajnejn il-mulej ma kaċċatur ħażin. Tajjeb. Warajh mort Abram, u xek provajt nimxi insomma, bistu l-Abram, imma mbagħad rġajt mort lura. Abram, Ġenesi 12 l-ewwel vers, mamma mija xi sħanet inħoss. Ġenesi 12 l-ewwel vers, naħseb is-ħana tal-Ispirtu Talla. Grazzi mulej, mhux naturali. Ġenesi 12 l-ewwel vers jgħid, u l-mulej qal lill-Abram. U itlaq minn artek għax ma felaħomx. X'qallu? Itlaq. Jekk illum il-mulej Alla l-Ispirtu tiegħu lilek. Jekk vera tħobb il-mulej. Extension tal-Lut u l-poplu tiegħu. Jgħidlek itlaq minn artek. Titlaq. Ja tgħidlu għandi dar bħal dik, xi ġmiel għandi villa bil-pool, ma nafx m'għandix, nitlaq. Qed jgħidlek itlaq minn artek l-aħwa. Jekk jiġi l-każ, mhux qed ngħidilkom hekk ma mhux ma nara ħadd minnkom hawn. Jgħidlek jekk jgħidlek itlaq. Qed jgħidlek għal ġid tiegħek. Għax inti ma tkunx taf ħsibijiet u l-ħsieb tiegħu jkun li ħajaqret il-pajjiż tagħna biex inti tiġi salvat. Għalhekk tkun l-obbedjenza u ħafna mill-obbedjenzi tkun affarijiet li m'għandhomx sens. Għax tajt kif ħanitlaq arti dari li nibnija u nħallas għaliha b'dak il-lon kollu għal ma nafx kemm il-sena. Taħsibx b'moħħok. Jekk tħobb l-Alla, poġġi lilu f'kollox, anke jekk jgħidlek li jmur f'Timbuktu ma nafx fejnu u qod bla dar. Sewwa, jekk inħobbu l-Alla veru. Dax qallu lill-Abram, itlaq minn artek qallu. Min art welidek u minn dar missierek Ġenesi 12:1 lejn l-art li jien ħanurejk. U jien nagħmlek ġens kbira għax il-mulej tagħna tal-għaġeb u tal-impossibbli. Imbirkek u nkabbarlek ismek u inti tkun barka mela Abram wieħed mill-ftit il-mulej birku. Għaliex? Għax kellu qalb għalih. Lest li tiġi f'dik il-pożizzjoni veru u ma tagħmilx li titint. Ġożwe warajh 24:2 min irid jieħu noti sta jieħu noti. U Ġożwe ġema it-tribujiet kollha ta' Iżrael, ġemagħhom lin-nies tal-Alla f'Silim u sejjaħ lix-xjuħ, lill-kapijiet, lill-imħalfin, lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Ġożwe qal lill-poplu kollu dan qal il-mulej Alla ta' Iżrael missirijietkom, isimgħu. Teraħ li huwa missier Abram m'għandux, the Lord is not respecter of persons. Mhux għax missierek jiġi minnek iħenna lih. Għax hawnhekk qed naraw li għalkemm kien iħobb il-Abram, missier Abram il-mulej x'qal fuqu. Ara x'qal, dan jgħid il-mulej ta' Iżrael. Missirijietkom Teraħ li huwa missier Abram u missier Nahor sa minn żmien il-qedem kienu jagħmlu n-naħa l-oħra ta' xmara u jaqdu għall tfolot, jiġifieri jekk missierek u ammok. Għadhom jaqdu l-alla tfolot ta' Malta. Il-mulej xorta m'għandux kantunieri għax jgħid miskin dak jiġi minnu bħalma jagħmel xi ministru. Jien ħadd lil missirielkom qallu Abram min-naħa l-oħra ta' xmara u għaddejtu mill-art kollha ta' Kanan u kattartlu nislu u tajtu lill-Iżak. Mela x'għamel? Lill-Abram biss. Birek, mhux il-missieru. Qed tifhmuni? Ankompli. Ħudu paċenzja kamera smexxu fuqi. Abram kien l-unika persuna li f'dak iż-żmien tal-Babilonja sema leħen il-mulej kelmu. U dan nistgħu nikkomparawha ma' Samwell. Tafuha l-istorja ta' Samwell meta sema vuċi jgħidlu Samwell. Tafu li Samwell kien tifel li huwa dedikat lill-Alla minn ommu li ma setax ikollha tfal. U marant il-qassis, Ilaj, ma nafx kemm il-darba, l-mulej sejjaħ Samwell
U dan x'għandu x'jaqsam li qed insemmih, imma biex nurikom kif għajnejn il-mulej dejjem tkun fuq xi wieħed li għandu qalbu għalih, qed tifhmu għall-paragun għalhekk ma semmejtux qabel Samwel. Il-mulej sejjaħ Samwel u dan wieġeb hawn jien mulej u mar jiġri għand Eli kien il-qassis il-kbir. Hawn jien qallu għax ħaseb li l-qassis il-kbir kien qed jgħajjatlu imma ma kienx qed jgħajjatlu xejn. Għalfejn sejjaħtli, ma sejjaħtlekx wieġeb. Erġa' mur imtet qallu u reġa' mar jorqod. U s-sok tal-mulej sejjaħ Samwel qam u mar għand Eli raġa' qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx ibni. Wieġeb erġa' mur orqod. Samwel kien għadu ma arafx u anqas kien għadu ma tarfitlu l-kelma tal-mulej. U s-sok tal-mulej sejjaħ li Samwel għat-tielet darba, dan qam u mar għand Eli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. U Eli fem li l-mulej kien qiegħed isejjaħ lil żagħżugħ u qal li Samwel mur orqod, jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb il-mulej, tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed hawn. La jkellmek lilek il-mulej awdibli jekk int vera talla tisimgħu. U jgħidlek mhux qiegħed hawn ġesser qiegħed mal-pastor barra. Ġesser. Matthew. Gordon. Joey. Joy. La jkellmek awdibli. Għax aħna nservu Alla tal-impossibbli. U tisimgħu ċar. Se tgħidlu hawn jien mulej, jew se terġa' tmur torqod għax taħseb li qed tewden. Jekk verament tħobb il-Alla u tkun intakt mal-Ispirtu tal-Alla, taraf min qed isejjaħlek. Bħal meta inti taf il-missierek u jekk missieri li jiġi li Marjel, leħnu narfu mill-ewwel, m'għandix għalfejn niddubita minnu. Dik l-intimità jrid minn għandna il-poplu tiegħu il-mulej. Fuq Iżrael ftit quotes. Il-kelma tal-Alla dil-Bibja hija kollha storja tal-pjan tas-salvazzjoni tal-mulej lill-poplu tiegħu. This is it. Isaiah 43 verse 4 jgħid, isma'wa. Jien ħabbejtek l-Iżrael u min ħabbu lura anka minn dineb. Għax int kont leżes fajnejja, kollok ġieħ. Verse 5-7 jgħid la tibżax għax jien miegħek. Mil-vant inġib il-lulidek. Il-vant ta' Izrael kalla jrid delwaqt semmur Izrael ma' grupp minn tagħna. Il-vant ifmu l-istorja, ifmu l-ġeografija, għamlu studju u riċerka. Il-vant ta' Izrael huma il-pajjiżi Arab. Kemm darba l-Arab ħakmuhom l-Iżraeliti. Imma l-mulej wedhom li ħajsalvhom minnhom kollha. X'qallhom iktar? Ngħid lil-punent jien niġimak. Min hu l-punent? Aħna, l-Ewropej, li ħafna minnhom mhumiex tallax ma npoġġix il-kulħadd fl-istess kategorija. Il-mulej qed jgħid lill-Iżrael u l-poplu tiegħu li se jsalvaw mill-Ewropej. Għax kien jaf il-ħażen tal-Ewropej. Min fejn iktar ħajsalvahom? Għatihom li ngħid lit-Tramuntana. Nord. X'inhu n-Nord fid-dinja tat-Tramuntana? Ir-Russja. Li għatem 500,000 Ġus fir-Russja. Il-mulej qed jgħidilna li l-poplu tiegħi u anke lill-Iżrael għax hu l-poplu tiegħu se jsalvhom mill-Arab, se jsalvhom mill-ħwiċ tal-Ewropa u se jsalvhom ukoll mill-pajjiżi tar-Russja, pajjiż kbir ħafna, ħdejn speċjalment Iżrael, u ġib li s-subien mill-bot u l-bniet tiegħi minn tarf l-art. Mela x'ħin ħajjiġi l-mulej Ġesu għall-poplu tiegħu l-ewwel ma jmur f'Iżrael, mhux biss ħajjieħu dawk li huma niedma, mhux li huma tajbin m'hemm ħadd tajjeb, niedma mill-poplu tiegħu l-Iżrael,
Imma se jmur għal dawk li jħobbuh anke jekk mhumiex ġus, veru, u li nidmu veru, għax kapaċi jarfu dnubhom u jaċċettaw li libnu. Għalhekk relevanti għallum, għax jekk aħna nkunu nafu l-Antik Testament, nifmu kif illum li Alla għandu l-istess ħsieb għax ma jinbidel qatt, kif jipproteġina. Ezekiel, wow, tal-bliħ jiem għamilt naqra, jiem ħadd biss il-salient points, Ezekiel 36, verse 8. Intom muntanji ta' Izrael, jgħid il-mulej, għattarmu l-frijaj u tagħtu l-frott il-poplu tiegħi għax waslu biex jerġgħu lura. Jiġifieri il-mulej jgħid, meta jerġgħu lura letteralment fartom. Għax ilhom minn 1948 il-Izraeliti jarġgħu imorru lura fartom kif wedhom il-mulej msiken ilhom jiġru ma' kullum kien għatem l-Amerika minnhom eċetera. Fartom letterali u anka spiritwali jarġgħu lura bħalma nistgħu nagħmlu aħna qegħdin fartna jekk aħna Maltin, imma nerġgħu lura għand il-missier għal dawk ġej il-mulej, il-ftit. Ezekiel isma' għat-tama tal-mulej xi ġmiel. Mela ma tilkomx il-vers 24 ta' Ezekiel, noħodhom minn fost il-ġnus għall-Iżrael, niġmagħhom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalhom fartum ċara. Issa, Ezekiel 36 vers 33, isma' ħattama. Dan jgħid il-mulej, fil-jum li fih innaddafkom mit-tinġis, lilkom qed jgħid, lili qed jgħid. Fil-jum tal-indiema kollha nammar mill-ġdid fil-ħerbiet tagħkom. Veru twajjeb il-mulej u veru għandu ħafna mħabba l-mulej, imma jafx jgħid u wiebes mal-midneb, imma huwa twajjeb mal-midneb li jiġi lura, li jirrealizza kemm muħmieġ mingħajru. Dak huwa Alla tagħna. Ħankompli ftit ieħor biex nagħmel konklużjoni nprova. L-art li kienet tgħaddi terġa' tinħadem. L-art tagħhom u kulħadd jgħid l-art li kienet imħabbla issa qisha l-ġnien tal-Eden, mela bdejtilkom mill-bidu mill-Ġenesi mill-ġnien tal-Eden. L-iskop talla ta' moħħu kien li aħna kollha inkluż il-Ġuż jibqgħu jgħixu fil-ġnien tal-Eden. Issa hawnhekk qed jgħidilna l-art li kienet kollha ħerba, għax il-bniedem li f'ħerba ma jafx jagħmel, jista' jkun tagħna wkoll, jarġa' jġibha issa l-ġnien tal-Eden għalhekk ġejja l-Ġerusalemm il-ġdida fuq l-art, għax irid jarġa' jġibha kif oriġinali l-pjan tiegħu kien, imma min se jagħmar? Minu niedem veru, mhux minnu midneb u mhux min ma nidem qatt, għax ma ssib il-ħadd għalhekk bat il-Kristu li ħadd ma dineb. U din hija t-tama tagħna l-aħwa. F'qalbi għadd bdejt ngħid imma jien għax naf id-dubiet tiegħi x'inhuma u hemm oħrajn ikbar minn oħrajn. Imma mbagħad xi naqra xi ħadd bħal Manassi li kien raġel ħażin u kien joqtol anka lill-uliedu stess biex jibatom sagrifiċċju lill-Allat u lill-Baal għax nidem fl-aħħar minuta l-aħwa. Qiegħed il-ġenna. Kien raġel mill-lar jaħraqhom kien lin-nies. Għax irrealizza x'għamel. Il-kelma turina lill-mulej weraħnina. Dik it-tama tiegħi. Dik it-tama tagħna. Għaliex qed nibqgħu prideful biżżejjed u ngħidlu wledek dnub żgħir. Għaliex qed tgħix flimkien jekk Alla jgħidlek mek ma tgħix miegħu u trid tiżżewweġ żwieġ Kristjan. M'għandekx idea ta' x'inti tajt, ma tafux il-mulej tiegħek, jekk hu tiegħek għax naħseb qatt ma kien. Imma b'daqshekk billi ngħixu flimkien x'qed nagħmlu ħażin. L-aħħar ħolma li kelli nara l-Knisja mhux hawn, kienet binja tal-Knisja li ġie l-pastor kellu awtorità fil-Knisja u qalli, Mar, ibda naddaf, għax ħafna ħmieġ. Għatlu minn fejn nibda? Għalli mill-kamra tas-sodda. Għaliex mill-kamra tas-sodda? Id-dnub tas-sess, id-dnub tal-miżżewġin, id-dnub ta' min għadu mhux miżżewweġ. Qed tifhmuni?
perverzjoni, taħwit, grifex, nis li għajdu jħobbu l-Alla, un-bat jidimbu, u ma jobduħx. Għax il-sess fi żwieġ biss tagħmlu. Mamma mbagħad niġu praise the Lord. F'Hosea 11 wieħed jgħidilna meta kien tfajjel jien l-Iżrael ħabbejtu. Sa meta kien għadu żgħir. Min għandu tfal jaf li x'intara dik it-tarbija fidek bħalma rajna jienu u r-raġel. X'ir rajnek f'idejna bdejna ngħidu wow. Wow, xi ġmiel rajnek f'għajnejna. Grazzi mulej. U bl-istess mod il-mulet jgħidlek sa meta kien għadu tfajjel lill-Iżrael il-poplu tiegħi jien ħabbejtu. Għalhekk qed ngħidlek once li jkollok revelazzjoni tal-imħabba talla kemm kbira. Kif tista' tibqa' tajt jien? Kif tista' tibqa' tiddubita minn Alla? Fejn hu min hu? Kif tista'? Never doubt your parents. Għax jekk ikunu verament iħobbuk tweġġa f'qalbek meta tara lil ibnek jiddubita fl-intenzjoni tiegħek meta inti tgħidlu għal ġid. B'hekk fimtu għall-kelma tal-Alla jien. Għax peress li għandi u l-uliedi il-mulej ifhemni bl-affarijiet kwotidjani kif tajt il-kelma tal-Alla, ġifieri l-affarijiet ta' kuljum. Grazzi Ġesu. F'Esodu 4:22 sa 23. Meta Mose u Aron tkellmu, isma'u għadix, qalu, God refers to Israel, bħala ibn il-kbir kif għattilkom vers 23. U jien ngħidlek ibgħat il-libni biex imni, jekk inti ma tridx jinsert noqtorlok libnek il-kbir dik li femtkom tal-farawn. Qed nagħtikom il-kwotazzjonijiet biex taraw li vera li għattilkom, mhux istorja li vvintajta jien. Deuteronomju 7 minn 7 sa 9 jgħid. U l-mulej taħxaq bihom. U għażilhom lill-Iżraeliti għax kontu mhux kbar fil-att iżjed minn kull poplu ieħor għax intom liċken fil-att għallhom fost il-popli kollha. Liċken iżda l-mulej għażilkom għax ħabkom. Qed tisma'w għall-love story kollha tal-mulej kemm hi qawwija. Il-mulej ħabb il-poplu tiegħu u l-mulej ħabb il-dawk iżjed li għandhom qalbhom għalih għax ħabb il-poplu tiegħu meta huma ma bdewx. Bħalma jinħobb il-uliedi meta ma jobdunix. Aħseb wara kemm nitaxxaq meta ngħid lill-uliedi xi instruction u x'innarhom jobduni. Niġġennen għalihom. Lesti li nobduh illum. Lesti li naslu għall-indiema ġenwina vera permess li narfu kemm iħobbna l-mulej. Deuteronomju 7:6, Deuteronomju, għax inti poplu qaddis għall-mulej Alla tiegħek, minn fost il-poplu kollu li jinsab fuq wiċċ l-art. Lilek jien għażilt jgħid il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu, ara ma taħsibx li inti b'kombinazzjoni qiegħed ta' għax il-mulej għażlek biex int taqdih. U jekk jara li qalbek hija l-mulej, jitaxxaq bik jekk jara l-obbedjenza. Ħatibqa' tidneb o Iżrael u l-extension tagħha. Is-Salmi 105 minn vers 7 sa vers 10. Jaħwe Alla tagħna jiftakar għal dejjem il-patt tiegħu morru waqrawha. U fi-Zakkarija 2 vers 12 jgħid li apparti Iżrael bħala l-mimmi tajneh jgħid ukoll għax min imiss lilkom imiss il-mimmi tajnejja kif għattilkom qabel. Vers 8 jgħid ta' 12 Zakkarija, Ġerusalem tkun mamra bħal bliet mingħajr swar, bħal bliet mingħajr swar, daqs kemm ikun hemm nies u bejjem ġo fiha. U jien inkun għaliha ħajt tan-nar madwarha u nkun is-sebħ tagħha f'min min ifakkarna l-ħajt tan-nar madwarna, in-nar tal-Ispirtu Santu li jkun madwarna madwar il-Knisja tal-Alla u l-għadu ma jistax laqqas biss mhux imissu jersaq leħ għax il-qawwa tan-nar tal-Ispirtu Santu laqqas tibda paragunata ma' tikka qawwa li min għalih għandu l-għadu, min għalih għandu x-xitan. Tkunux deceived. Profesija l-lum. Ħaniġi għal-konklużjoni. Spera fil-mulej. Revelations.
Feħammur mulej. Nista please tuni ċans ftit ħin ieħor. Tuni ċans ftit ħin ieħor. Ħajkolli nsemmi bil-fors il-Daniel, għax jekk ma nsemmix il-Daniel biss part importanti ħafna. Intom tafu li fil-Babilonja kien hemm wieħed jismu Daniel, tafu għaddi bħalma kien Abram. Qed tifhmuni, għaliex ħansemmih. Għaliex il-ħolma importanti li kellu Nebukadnezzar li intom tafu li Daniel interpreta ħielu, kienet ħolma li qed tirrifletti wħud minna dak li qed ngħaddu minna llum. Għalhekk ħansemmiha. Min issa naqra fit-tul minħabba l-ħin imma se ngħidilkom biss li f'din il-ħolma morru Daniel 2 vers 34 id-dar, naraw li fil-ħolma dak ir-ra statwa kbira bir-ras tad-deb. Ras tad-deb kienet il-Babilonja. Araw kemm tagħmel sens issa b'dak li spjegajtilkom bħala storja. Ir-ras tad-deb li kien fil-bidu net għalhekk ir-ras kienet il-Babilonja. Ġiet fix-xejn. Wait. Is-silver kellu sidru u dirajħ kienu tal-fidda li kienet il-Perġja ta' dak iż-żmien. Il-bronz zaqqaw kuxteja kienu ħafna kingdoms oħra li kien hemm dak iż-żmien fl-Antik Testament, mhux soqgħod insemmihom kollha. F'saqajja kienet tal-ħadit li skont ir-riċerka kienet l-Imperu Roman li kien fi żmien ta' Kristu 2000 sena ilu. Issa isimgħu din, wara li kien hemm saqajja tal-ħadid kellha wkoll parti minna li kien tal-tafal jgħidulu Mario Clay tafal, li kien tat-tafal li tafalu xi ħaġa li jispiċċa fix-xejn li huwa fl-aħħar ta' żminijiet meta jitla l-imperu tax-xitan qed naraw bħalissa li kollox anke tmur tara naqra xi ħaġa tal-Dawa Awards. Kollox jixkantaw ta' xjaten, daw li jagħtu ħajjithom il-xitan, eccetera, però tat-tafal għax għalkemm iva jirrenja għal xi żmien ara fl-aħħar tal-istatwa. Hemm miktub u din l-alleluja tagħna f'Daniel 2 vers 34. Imma ġebla stone laqtet l-istatwa min il-ġebla, min il-blata. Il-mulej, imma ġebla laqtet l-istatwa f'saqajja tal-ħadid u t-tafal u għamlithom frak. Daniel 2:34. Mera l-fatt li aħna nafu li m'għandniex nibżgħu laqqas mix-xitan u mill-ebda imperu. Li nafu li l-ġebla u l-blata li hija Kristu tfarrak l-istatwi kollha, ġifieri l-imperu kollu għalhekk jiena kelli nsemmih bħala parti mill-istorja. Nafu li jekk aħna niggranfaw ma' Kristu sal-aħħar ta' żminijiet qegħdin kważi fl-aħħar qed taraw kemm qegħdin fl-aħħar, qegħdin naraw ix-xitan u da kollu jippromovjaw l-affarijiet ħżiena. Niftakru li l-mulej dejjem rebbieħ. Niftakru li jekk nigranfaw miegħu m'għandniex biża' u niftakru fil-ħolma li kattilkom Apokalissi 13 vers 2, fil-ħolma li kellu Ġwanni meta ra beda jara viżjoni u jekk joġobkom media preparaw li dik l-istampa li għattilkom. Isimgħu. Revelations 13 vers 2 xra Ġwanni. Rastat oħra, d-darba mhux bħal ta' Nebukadnezzar l-aħħar naqra missendewhomkom ħafna, imma l-istatwa kienet 13:2. Il-bima li rajt kienet qisha pantera. Riġlejha bħal tal-ors. Ħalqa donnu ħalq tal-jun u dragon tal-qawwa tiegħu u tron tiegħu s-seta kbira. Mela, l-aħwa jimporta ħalli naraw l-istatwa, forsi wħud minnkom ġa jafu ma minn ma jafx qed ninformah, l-istatwa tal-United Nations. Kif inhi? Kif inhi l-istatwa tal-United Nations? Ħanarawha hemmhekk qudiemna u ħanaraw issa taf da żminijiet li qed ngħidilkom dak li ra Ġwanni fl-Apokalissi. Ara fejn wasalna l-Apokalissi 13. Wasalna, ma feħx ħafna iżjed chapters l-Apokalissi, ara kemm qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet qabel ma jiġi Kristu. Fl-Apokalissi 13 Ġwanni ipprofetizza li radi l-istatwa. Sewwa? Ana rawa kif inhi l-istatwa. Iftakru, bima li rajt qisha pantera, riġleha bħal tal-ors,
ħalqa donna l-ljon u dragun tal-qawwa tiegħu u tron tiegħu s-seta l-kbira. Qed tarawha ċara di? Il-bima li rajt, ara, isa pantera, ara kemmi veru. Riġleha bħal tal-ors, edha ċara, tarawha ċara. Ħalqa donnu tal-ljon, mhux hekk l-ljon. U dragun tal-qawwa, dragun u x-xitan naturalment u dak kollu li ħaħdem miegħu. U tron tiegħu u s-seta l-kbira, mela qegħdin fil-klej. Għalhekk dak li hu ħażin jidher tajjeb u dak li hu tajjeb ċub iwarbuk u joqtluk. Imma ħanibżaw. X'nibżaw meta m'hemmx ħajja mingħajr Kristu? X'nibżaw li joqtluna letteralment fil-fiżiku? Mhux xorta rridu mmutu. M'hemmx ħajja mingħajr Kristu, aħjar joqtluna u nibqgħu ngħixu għal dejjem. Milli ma joqtluniex u nibqgħu f'did-dinja għal dan it-tip ta' renju tax-xitan biex joqtlok xorta. Joqtlok xorta għax ma jkunx jaħmlek. Speċjalment nek ma tieħux il-marka tiegħu, sewwa u tmur dritt l-infern. Qed tifhmuni x'qed ngħidilkom għaliex din orrajtella, għaliex din il-Bibja dan il-ktieb bħal meta qed nagħmlu storytelling jekk naqraw xi storja huwa storja u min jifmu importanti li jifmu nukli tajt mhux qed nifhem xejn, ma tkun qed tifhem xejn għax għajnek mhumiex miftuħa l-Ispirtu tal-Alla. Għax hekk inti tal-Alla u l-Ispirtu tal-Alla qiegħed fuqek u miegħek u ġo fik, tifhem kollox. Grazzi, mulej naqra l-Apokalissi, darba 2, 3, 4 u nifmu kollu. To God be all the glory, m'għadniex ngħid bħal meta kont qabel ma naf xejn jew għadni fil-antik. Ma daf kif jifmuh daqskemm hu tqil. Kollox jifhem ċar min għandu widnejn jisma' jgħid il-mulej. L-aħħar kwotazzjoni u nagħmlu l-indima. X'ħanaqralkom, mamma mia dil-biċċa. X'lim ħanaqralkom, l-iktar importanti. L-iktar importanti. Eżatt kif għattilkom, kull min għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ eżatta qiegħda. Vers 10. Maj. Ħanmorru Salmi 119, 119. U ħammorru, daw it-tneħan nagħtikom l-aħħar, ħammorru Hosea minn għalija 14, għax ma ktibtix biżbal imma jekk niftakar sew, 14. Iwa morru 14, Hosea 14, morru. Fl-aħħar tiegħu. Għax ili naqra ħafna di għal nafa. 1065. L-aħħar tikka. Jisamu lej. Ejni. Hosea. Mux 14, Iva. 14, l-aħħar ftit. Vers 5. Ara xi wedhom Hosea bħalma jwetlinna l-mulej. Fl-aħħar qallhom Azrael, jo poplu tal-Alla, jekk intom tindmu għax se jiġrilkom. Nafrilhom għat li xewxu kontrija, għax aħna xewwixna kontra xulxejn, xewwixna kontra l-mulej, ma xorta nafrilhom jekk jiġu għandi, għax minn qalbi nħobbhom, għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jiena tinkuna l-Iżrael u l-poplu tiegħi bħal nida, ħajjiftaħ bħal ġilju, eruq u jxenxel bħal siġra ta' ċipress jew tal-luq. Verżjoni oħra tajt, mort infittex is-siġar ta' ċipress, rajthom ħodor, jgħidlek iħadru bħalhom. Jinfirxu r-rimijiet tiegħu sbuħitu ta' siġra ta' żebbuċ għandna kemm trid, siġar ta' żebbuċ Malta, u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmlu taħt id-del tiegħi jsiru qishom ġnien tal-Eden. Parti mill-ġnien, parti minn Alla, il-mulej jaħfrinna jekk nidmu vera għax arġajna lura taħt id-del tiegħu. U aħna ma niklejmjawx is-Psalm 91, kollha kemm aħna niklejmjaw taħt id-del tal-oli, għalhekk niklejmjawh għax wieħed jispera f'isem il-mulej Ġesu li aħna ndimna veru, mhux ġis ngħiduh bħala pappagall. Mela l-aħħar kwotazzjoni għax hekk wetkom.
Grazzi mulej, was-Salm 119. Għara xjajdinna l-mulej? Ħenjin dawk li triqtom blaħtija, għaw xaħat li u blaħtija? ħadd. Allora kif jgħidilna ħeljin dawk li triqtom blaħtija? Dawk li fil-iħnet netta qalbhom jiddispjaċihom għal dnubhom u marru għantalla f'isem Ġesu Kristu biex vera ikunu niedma qudiem Alla. Ħenjin dawk li triqtom blaħtija, li jimxu fil-liġi tal-mulej, jiġifieri dawk li jobdu. Qed tifhmuha issa dawk li jobdu. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu. Alleluja. U li jfittxuh b'qalbhom kollha. Qed tfittxuh b'qalbhom kollha. U ma jagħmlux il-ħażen għax il-ħażen tagħhom il-mulej jinsieħ. Tagħna jinsieħ jekk nidmu verament. U ma jagħmlux il-ħażen imma jimxu fit-triqat tal-mulej. Inti tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħu fil-ħarsin tal-kmandamenti. Jalla nagħmlu dan. U mbagħad ma jkollhomx għax jistħu. Imbagħad infaħrek b'qalbi safja u mulej. U għalhekk hemm ħafna da s-salmu għatwil ħafna ħaniqaf hemm, għalhekk il-mulej jgħid huma biss dawk ta' qalb safja li jaraw il-mulej. Lesti da sekk, x'ankompli? Lesti li nagħmlu veru qabel ma jiġix qegħdin fl-aħħar. Indima vera. Imma d-darba mhux indima tas-soltu għax kemm il-darba nagħmlu ġesta ndima, grazzi mulej fil-Knisja. Imma ndima vera bil-qalb. Indima li narfu kemm aħna jaq. Jaq fid-dnub tagħna mhux aħna x'aħna il-mulej ħobna, aħna xempju bħal Alla ħalaqna, imma kemm id-dnub tagħna huwa jaq. Id-dnub tagħna jiena narah fil-ħolm huwa bħal koko. M'għandux għalfejn jkun il-ħolm, anke l-kelma tajt, bħal ħmieġ. Tieħu pjaċir bih, immaġina jkollok id-dar vera nadifa u jkollok kamra minnu kollok koko mal-art. Mhux tabx il-pasta qal ibda naddaf, l-ewwel ibda minn dik imbagħad kullhom kien hemm bżonn. U jien innaddaf. Qed nagħmel li qed jgħidli għall-glorja tal-Alla. Spiritwalment, x'minix waħda ta' ħafna naħsellar grazzi l-mulej li jipprovdi li ngħinuna għax ma nistax inlaħħaq ma' kollox. Imma spiritwalment iva. Lesti li nagħmlu nindima vera issa li fimtu bil-grazzja tal-Alla widnejkom kienu miftuħa u għajnejkom kienu miftuħa għal dak li l-mulej rrid jgħidilna għax illum bħal tfal żgħar il-mulej rrid jgħidilna l-istorja tiegħu. Naħseb l-istorja tiegħu fimnija, iktib kolloq battu u mill-bidu sal-aħħar, sal-lum. Ikkonkludejnieh, sewwa, dettalji li hemm mhux importanti, l-importanti li fimna s-sugu tal-istorja, imma min irid ikun jaf iktar dettalji fuq l-istorja, imur jaqrah. Għax taqra kemm taqra dejjem tara xi ħaġa ġdida. U dejjem tinduna kemm l-imħabba tal poplu tiegħu hija kbira. Ejqhom bil-wifqa. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu li użajtni għal-glorja tiegħek. Grazzi mulej tal-li fakkartni dawk l-istejjer mulej, anka bl-amment u l-istudju li studjajt biex naqdik mulej jagħmel frott. Għax inti id-dili mulej. U aħna qegħdin fik u inti tuħ pjaċir bħal dak il-ġennin li wara jkun ħawel sirġra jara toħroġ il-frott minn dak li jkun ħadem. U missir, inti Alla tal-aġeb. Inti Alla li ismek huwa fuq kull isem. Jahwe, Adonai, Rafa, you are the healer. Int li tfejjaqna.
inti l-Xadaj, inti li qiegħed magħna. Mulej Ġesu, inti dak li tista' kollox, mulej Ġesu, inti majestuż u glorjuż, Ġehova, mulej Ġesu, ħafna ħafna ismijiet li inti għandek u kif tajdinna inti stess l-imħabba tiegħek għall poplu tiegħek mhux qed tagħmilha għax int għandek xi preferenzi, imma qed tagħmilha minħabba l-weda tiegħek. Qed tagħmilha mulej Ġesu minħabba f'ismek, o Sinjur. Għalek nirringrazzjak Ġesu. Mux minħabba fikom, sejjer namel dan, narġa naqra Ezekiel 36-22. Iżda minħabba fismiet jajdinna il-qaddis li jintom kazbartu fost il-ġnus fej mortu. Għalek kaħfrinna mulej Ġesu. Fej kazbarna ismek, Lord. Aħfrinna mulej Ġesu kollha kemm aħna m'hemmx wieħed li hu inqas. Għax dnibna kontra tijak. Weġġajnik meta minna l-ħazen, meta minna l-infedeltà, meta minna l-idolatrija, meta kellimna kontra ħuna, weġġajnik fil-laħam il-ħajanzi fuq il-pupilla tajnek. Ħafrinna Lord Jesus. U tina l-grazzja tal-indima veru qabel ma jkun tartwis għalina. Darba meta kontet nidneb inti ċanfartni mulej. U għadni niftakar li smajtek tajt kifet titkellem fuq il-pat tiegħi meta m'intix qiegħda fl-obbedjenza tiegħi. Imma llum le mulej. Illum nidma mulej. Illum nindem minn dak il-ħmiġ tiegħi. Nindem mulej Ġesu mill-passat tiegħi u d-nubiet tiegħi. U nista' b'wiċċi mill-qudiem nitkellem fuq il-pat tiegħek ma' Żrael, mal-poplu tiegħek u ma' dawk li jħobbuk. Għax mulej niddeċidi li mpoġġi lilek l-ewwel. U bħalma inti wetni binti ħatara l-wiċċi għax inti ndimt. Poġġejt lili f'kollox. Mulej Ġesu nitolbok tagħti il-grazzja lil dawn uliedek mulej Ġesu li qegħdin hawnhekk quddiem illum. Jisimgħu din il-kelma qawwija u prezzjuża tiegħek daqs li kieku kienet l-aħħar kelma li qatt jisimgħu mulej. Fajjithom qabel ma tiġi int għax ma nafux fi x'ħin huwa l-ħin u s-sija mulej. Nitolbok ittihom il-grazzja tal-indiema ġenwina qawwija. Mulej nindmu mill-pride tagħna. Mill-orgolju li naħsbu li aħna xi ħaġa mulej li għandna l-opinjoni, highly opinionated, l-opinjoni tiegħi fuq tiegħek. Affilli mulej. Tina l-grazzja tal-umiltà, Lord Jesus. Għafrinna d-nubiet kollha tagħna dawk li aħna aware minnhom u dawk li forsi laqqas biss nafu li għamilna kontra tiegħek mulej Ġesu. Għafrinna r-rabja mulej Ġesu. Għafrinna kemm il-darba ħadna lina l-ewwel waħda, għafrinna kemm il-darba żammejna d-deni il-bitterness fil-qalb tagħna u żammejna l-bejt. U tina grazzja li nkunu poplu veru after your own heart, Lord. Kif kantajna fil-bidu, Lord Jesus. Heart and flesh after you, Lord. Tina l-grazzja li veru noġbuk mulej. Ħalli bekk inti tista' tarġa' tagħmilna. Ħodor bħal dak il-ġnien sabiħ bil-frott għax din hija l-wegħda tiegħek. You are bound by your own covenant, Lord Jesus. Li inti għattinna mulej f'ġismi, mux għax intom tajbin. Jek terġaw r-ruġa għandi u tarfu li aħna ħżina u minn għajrek maħna xejn, għafrinna mulej id-nub tagħna. Għalek inti tarġa tilqana lura, bħalli ben il-ħali. Tamlinna festa, tatina l-aħjar mantar fil-ġenna mulej u l-azbaħ ċurket. U għatiġi dak iż-żmien mulej Ġesu meta naraw wiċċek. U ngħidulek mulej ma jistħaqilniex dal-ilbiss. Mulej ma jistħaqilniex dawn il-ġuwis mulej. Laqqas tixraqilna din il-kuruna, Lord. Tal-ħajja mulej. Jett inti tajdilna. Min qiegħed hawn fiħdani fil-ġnien tal-Eden.
U fil-ġenna li ħlaqt għalikom li tħobbuni mhuwiex b'kombinazzjoni li jataw. Kulħadd huwa d-denju ta' dik il-kuruna għax inħares lejkom u nara lili. Intu jien ħaġa waħda. Id-dem tiegħek jikkaverjana mulej Ġesu. Id-dom tiegħek jifdina minn kull dnub mulej. U għalhekk grazzi. Grazzi mulej. Talli dawk id-dnubit kollha li aħna minna li huma ħomor skarlati, Lord. Inti ġibtom bojot bħas-silġ. Mhux bis-saħħa tagħna mulej. Imma veru bis-saħħa ta' dak li għamilt int u tal-ħnina tiegħek. Grazzi mulej. Thank you, Lord. Talli battilna l-ibnek mulej l-aħjar. Thank you, Lord, talli tajtna dil-ġurnata mulej. Iċ-ċans, the hope. Palma kontet nara mulej Ġesu dak il-video fuq il-poplu ludi. Min xiex kellu jaddi u kemm għadda minn persekuzzjoni u l-lut minn Hitler. My goodness, xamlulhom il-poplu tiegħek mulej Ġesu, yet still they were required li jaffrulhom. Għax inti għattinna li hemm kondizzjoni biex inti taħfer lilna mulej. Anka għal dawk li joqtlunna l-eżistana mulej. Aħna naħfrulhom mulej. Niddeċiedu li naħfru lil min għamlinna d-deni mulej. Għax inti għattinna li minn dawn tkunu tafu li vera huma tiegħek. Kif qallet tija tiegħi ftit jiem qabel ma telaq jiggradu għandek mulej. Ftit jiem ilu. Għalli l-maħfra minn weġġak hija l-iktar waħda jibsa. Għatlu iva vera tzi. Għatlu mekk irridu nagħmlu għax hekk talabna s-Sinjur. Għalli amen. Ftit jiem wara telaq. Grazzi mulej Ġesu. Talli anke rajtu l-ġenna fil-glorja tiegħek, Lord. Permezz tal-ħolm profetiku li it-tini mulej Ġesu biex insaħħaħ lill-aħwa, Lord. M'għandix fom bissejjed biex nirringrazzjak, Sinjur. Anka li biss edawn, hawn qudiem ġema nies mulej, inxandar il-kelma tiegħek qatt ma kont nobsora mulej. Meta kont għadni żgħira u fid-dinja mulej. Għax mhux il-karriera li għażilt jien, Lord Jesus. Inti ħlaqtni għaliha. Imma d-dilka li tajtni int. U għalhekk mulej, ejni biex sal-aħħar nibqa' nobdik, ejn lil kull wieħed waħda minn dawk qudiemi. Biex sal-aħħar nibqgħu nobduk mulej. Ma nibżawx mill-persekuzzjoni, ma nibżawx mill-mewt, ma nibżawx mill-ħabs, ma nibżawx mill-rikatti. Għamlu lilek dak kollu qabilna mulej. Għax niftakru biss li l-ħajja qiegħda biss fik. Għal dan nixtieq nitolbok illum mulej. F'isem l-Aziz Ġesu Kristu, amen. Alleluja. U jekk hawn xi wħud jekk għadkom magħna tal-YouTube. Li din il-kelma laqtitkom hu. Issa fimtu daqsxejn iżjed aħjar minnu l-mulej. U tixtiequ verament tidduru 180 degrees. Turn around mill-ħajja ta' droga. Mill-ħajja ta' pornografija, mill-ħajja ta' masturbazzjoni li tista' twaslek fil-qiegħ tal-infern. Mill-ħajja tal-logħob, mill-ħajja tax-xorb, mill-ħajja tan-nisa bla doċċ. Itlob il-ħanin Alla l-grazzja li ma tibqax tħares lejn dak l-addiction bħala sabiħ. Imma tibda tħares lejh bħala koko. Paraħmix tal-art. Indem minnu. Tibqax tagħmlu qabel ma jkun tard wisq għalik. U tlob Alla l-grazzja għajlu mulej Ġesu. Jiena smajt il-kelma tiegħek. Illum niddeċiedi li nagħmlek is-sit tiegħi. Għax naf li inti biss is-Salvatur tiegħi u ħadd iżjed.
Bħalma qalet dik il-mara tat-testimonjanza li smajta marret il-ġenna u ġiet lura fid-dinja. U Ġesu qalla se mmorru fil-courtroom. Se mmorru fil-qorti. Imma tibżax. Għax jien l-avukat tiegħek. Sakemm iżżomm li jdejja u tħares f'għajnejja u għandek id-dem tiegħi fuqek. Is-Sinjur mhux se jġudikak. Imma se jilqak f'ħdanu. Tibżax huwa jien. U qalet it-tjubija, how kind he is. Yes, the Lord is kind. Anka l-missier huwa kind. Għalhekk irid nkunu kind ma' xulxin, ma nistgħux nkunu kattiva ma' xulxin, għax rridu nkunu bħalu. He is kind. He is kind ma' dawk li jemnu fih. He is kind ma' dawk li jirritornaw lura għandu. But he is very bold and very hard with those who are prideful. Għalek grazzi mulejta dil-indima u grazzi tal-jentna biex naħfru il-min weġġana bħalma tinnin, Sinjur, jien niddeċidi l-naħfer malej. Għaw xaħat jiddeċidi li jaħfer il-min weġġaw bħal illum? Intom tal-YouTube tiddeċidu li taħfru il-min weġġakom għamlikom xamlilkom? Bħalma l-uħut bil-Izraeliti ħafru lil dawk il-Ġermaniżi fil-Holocaust għamlulhom xamlulhom? X'jista' jkun għar minn hekk il-weġa? Ma dik hija l-kondizzjoni. Għalhekk nirringrazzjakom tal-li bqajtu sissa tismawni. YouTube. Nisellmilkom. Nistidinkom biex tiġu f'River of Love, Knisja ta' Kristu, biex tisimgħu il-kelma ħajja tal-Alla f'dawn l-aħħar żminijiet. Nintaqgħu kull nhar ta' Sibt fis-7. Nintaqgħu kull nhar ta' Erba' fis-7. U nintaqgħu wkoll il-ħadd fil-għodu bl-Ingliż. Għal min ma jifhimx bil-Malti jew ikun irid jiġi xorta xi jifhem bl-Ingliż u ġibu l-ħadd ieħor. Ħalli ħadd ieħor ikun jista' jsalva wkoll. Bħalkom. U jkollkom mertu kbir quddiem Alla fis-sema. Amen. U Alleluja. Ciao ciao.